Spanjol arrestat wara li aggredixxa xi persuni fi stabiliment f'San Ġiljan. Il-każ seħħ l-ħabta tal-10:09 tal-bieraħ filgħaxija fi stabiliment fi triq il-Wilġa kantuniera ma' triq id-Dragunara. Il-Pulizija tad-Distrettu tar-Rapid Intervention Unit l-Arajju marru minnu fih fuq il-post u mill-ewwel investigazzjonijiet li saru irriżulta li l-aggressur daħal fl-istabiliment qabad sikkina u fl-ixkun tal-ħġieġ li kienu fuq mejda u beda jaggredixxi lin-nies li kien hemm ġewwa. Il-Pulizija kellha tuża t-taser biex trażżan lir-raġel wara li ma qobdix l-ordnijiet tagħhom waqt l-arrest huwa ttieħed l-isptar Mater Dei għall-osservazzjoni. Min iżjed investigazzjonijiet li saru irriżulta li qabel ma daħal f'dan l-istabiliment l-aggressur għamel xi ħsara fuq karazza tal-għamla Ford li kienet qed tinstaq minn Pakistani ta' 28 sena. Ix-xufier ma sofrix ġrieħi. Fuq il-post issejjaħ ukoll tim mediku sabiex jassisti 3 persuni li wara ttieħdu l-isptar Mater Dei għal aktar kura. Raġel mill-Svizzera weġġa gravi filwaqt li żewġ Taljani ġarbu ġrieħ ħfief wara li l-kol għalaw daqqiet ta' sikkina u bil-fluxkun mill-aggressur. Il-Maġistrat Lenard Caruana ordna inkjesta u ħatar diversi esperti sabiex jassistuh filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija mid-Distrett ta' San Ġiljan għadhom għaddejjin. U raġel ta' 42 sena residenti l-imqabba sofra minn ġrieħi serji wara li waqa' minn fuq sellum madwar Solaroli. Il-każ seħħ l-ħabta ta' nofsinhar f'binja fi triq Rodolfu f'Saslima. Il-vittma tieħed lejn l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li sofra minn ġrieħi serji. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.